L-isem tal-Missier u tal-Ibn u tal-Ispiritu Santu. Amen. Nsellmilkom ħuti intom il-komunità parrokjali tagħna ta' Taxbiex għal din iċ-ċelebrazzjoni hekk tant sabiħa u qaddisa li fiha sejrin niċċelebraw l-isbaħ u l-ikbar festa li għandha l-Knisja Kattolika, il-qawmien ta' Ġesu mill-mewt għal ħajja. Minħabba ċ-ċirkostanzi li qegħdin fihom maħniex se nagħmlu ċ-ċelebrazzjoni kollha kif titlob il-liturġija, imma se jkun mument li fih aħna sejrin ngħixu din il-kelma permezz tal-kelma tal-Alla li se jkellimna fl-istorja tas-salvazzjoni tagħna u li hu mument hekk sabiħ u li ngħixu miegħu il-qawmien mill-mewt. Ġesu tagħna it-tama tal-ħajja eterna, Ġesu li bil-mewt u l-qawmien tiegħu fetħilna s-sema. Jalla jekk ħuti dan l-għid qaddis li se niċċelebraw flimkien ikun ukoll esperjenza ħajja konkreta tagħna l-koll. Jalla ngħixu għid flimkien mal-Mulej Ġesu. Ħuti eżiż f'dan il-lejl qaddis li fih Sidna Ġesu għadda mill-mewt għall-ħajja, il-Knisja tistieden lill-ulieda kollha mxerda mad-dinja biex jinġabru flimkien ħajjissru jitolbu. Jekk il-għid tal-Mulej infakru hekk, jiġifieri bis-smigħ tal-kelma tal-Alla u biċ-ċelebrazzjoni tal-misteri tiegħu, aħna nkunu nistgħu nittamaw li nissiebu ma' Kristu fir-reb tiegħu fuq il-mewt u li ngħixu miegħu f'Alla. Ħuti eżiż aħna tajna bidu solenni għaċ-ċelebrazzjoni ta' dan il-lejl qaddis. Ejjew issa ninġabru f'qalbna ħalli nisimgħu il-kelma tal-Alla, indawru ħsibijietna fuq dak kollu li fl-imoddi Alla għamel magħna biex isalva l-poplu tiegħu u kif l-aħħar bagħtilna lill-Ibnu biex jifdina. Nitolbu biex dan l-għemiel ta' salvazzjoni li hu l-misteru tal-għid Alla jwasslu sal-aħħar sal-fidwa sħiħa. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Fil-bidu Alla ħalaq is-sema u l-art, u kienet l-art taħwit u baħħ. U d-dlam kien fuq wiċċ l-abissi, fuq l-ibħra li kienu jittajja l-Ispirtu ta' Alla. U qal Alla, ħajkun id-dawl, u d-dawl sar. U ra Alla d-dawl li kien tajjeb. U Alla firet id-dawl mid-dlam. U d-dawl Alla semmih jum, u d-dlam sejjaħlu lejl. U dalam u sebaħ l-ewwel jum. U qal Alla, ħajkun hemm medda f'nofs l-ilmijiet u tifret l-ilma mill-ilma. U Alla għamel il-medda u firet l-ilma ta' taħt il-medda mill-ilma ta' fuq il-medda u hekk sar. U l-medda Alla semmija sema u dalam u sebaħ it-tieni jum. U qal Alla, ħajinġemgħu naħa waħda l-ilmijiet ta' taħt is-sema u jidher l-inxif u hekk sar. U sejjaħ Alla l-inxif art u l-ġema tal-ilma sejjaħla baħar. U Alla ra kollox li kien tajjeb. U qal Alla, ħadd nibbet l-art il-ħaxix, ħaxix li jagħmel iż-żerrija, siġar li jagħmlu l-frott biż-żerrija ġo fih, skont għamlithom fuq l-art. U hekk sar, u nibtet l-art il-ħaxix, ħaxix li jagħmel iż-żerrija skont għamlitu, u s-siġar jagħmlu l-frott biż-żerrija skont għamlitu. U ra Alla li kien tajjeb, u dalam u sebaħ it-tielet jum. U qal Alla, ħajkun hemm imnarid fil-firxa tas-sema biex jifirdu il-jum mill-lejl u jkunu sinjali għat-taqsim ta' żminijiet, tal-jiem u tas-snin. U jkun hemm l-imnarid fil-firxa tas-sema
biex idawlu l-art. U hekk sar. U għamel Alla żewġ imnariet il-kbar, l-imnara l-kbira biex treġi l-jum u l-imnara żgħira biex treġi l-lejl u l-kwiekeb. U Alla qiegħdhom fil-firxa tas-sema biex jiddu fuq l-art u jreġgħu l-jum u l-lejl u jifirdu id-dawl midlam. U Alla ra li kien tajjeb u dala u sebaħ ir-raba' jum. U qal Alla, jiżdied l-ilma kottra ta' ħlejjaq ħajjin u jittajru t-tjur fuq l-art fil-wisa tas-smewwiet. U Alla ħalaq il-ħut il-kbir u l-annimali kollha li jitkaxkru li bihom miżawt l-ilma skonġelshom u t-tajr bil-ġbienaħ skonġelshom. U ra Alla li kien tajjeb u birikhom Alla u qalilhom weldu u oktru u mlew l-ilma tal-ibħra u joktru it-tajr fuq l-art. U dala u sebaħ il-5 jum. U qal Alla, ħadd nissel l-art ħlejjaq ħajjin skonġelshom, bejjem tad-dar, annimali li jitkaxkru u bejjem salvaġġi skonġelshom. U hekk sar. U għamel Alla l-bejjem salvaġġi skonġelshom u l-bejjem tad-dar skonġelshom u l-ħlejjaq kollha li jitkaxkru fuq l-art skonġelshom. U ra Alla li kien tajjeb. U qal Alla, ħanamlu l-bniedem fuq sura u xbija tagħna u jaħkmu fuq il-ħut tal-baħar u fuq it-tajr tal-ajru, fuq il-bejjem tad-dar u fuq il-bejjem salvaġġi u fuq il-ħlejjaq li jitkaxkru fuq l-art. U Alla ħalaq il-bniedem fuq xbijatu, fuq xbija Alla ħalqu, raġel u mara ħalqu. U birikhom Alla u qalilhom nislu u oktru u mlew l-art u aħkmuha. U sartlu fuq il-ħut tal-baħar u t-tajr tal-ajru u l-ħlejjaq kollha li jitkaxkru fuq l-art. U qal Alla, araw, jien tajtkom il-ħaxix kollu li jagħmel iż-żerrija fuq wiċċ l-art u s-siġar kollha li jagħmlu l-frott biż-żerrija. Dawn kollha jkunu għall-għajxin tagħkom. U lill-bejjem kollha salvaġġi u t-tajr kollu tal-ajru u l-ħlejjaq kollha li jitkaxkru fl-art li fihom nifs il-ħajja. Nagħtihom il-ħaxix kollu aħdar għall-għejxin tagħhom. U hekk sar. U ħares Alla lejn kull ma kien għamel u ara kollox kien tajjeb ħafna u dala u sebaħ is-6 jum. U hekk tlestew is-sema u l-art bit-tagħmir kollu tagħhom. U fis-7 jum Alla temm ix-xogħol tiegħu kollu li kien għamel u waqaf fis-7 jum mix-xogħol tiegħu li kien għamel. Il-kelma tal-mulej. Għas-Salm responsorjali ngħidu bit-tiba tal-mulej mimlija l-art. Bit-tiba tal-mulej mimlija l-art. Sewwa hi il-kelma tal-mulej. Kollox bil-fedeltà u għamel. U jħobb id-dritt u s-sewwa. Bit-tiba tal-mulej mimlija l-art. Flimkien, bit-tiba tal-mulej mimlija l-art. Bil-kelma tal-mulej saru s-smewwiet u b'nifshom it-tiżjin kollha tagħhom. Bħal fġarra l-ilmijiet ġabar u l-ibħra l-kbar fl-imħasien ngħidu flimkien bit-tiba tal-mulej mimlija l-art. Ħini il-ġens lill-mulej u Alla tiegħu, il-poplu li jważel bwirtu. Mill-għoli tas-smewwiet iħares il-mulej u jara l-bnedmin kollha flimkien bit-tiba tal-mulej mimlija l-art. Ruħna tixxenna għall-mulej u l-għajnuna u t-tarka tagħna. Ħadkun mulej it-tiba tiegħek fuqna, kif fiki it-tama tagħna. Flimkien bit-tiba tal-mulej mimlija l-art. Qari mill-ktieb tal-Esodu. Dak iż-żmien il-mulej qal lil Mosè: għax issejjaħ lili. Għid lill-ulied Iżrael jerfgħu it-tinet tagħhom u jitilqu. U int olli l-ħatar tiegħek u mitt idek fuq il-baħar u oforqu. Ulied Iżrael mbagħad jaqsmu fl-inxib f'nofs il-baħar. U ara jiena nwebbes il-qalb tal-Eġizzjani biex jgħaddu warajkom u nuri l-glorja tiegħi permezz tal-Farawun
u l-eżerċitu tiegħu kollu, bil-karrijiet u r-rikkieba tiegħu. U mbagħad ikunu jafu l-Eġizzjani li jien il-mulej meta nuri l-glorja tiegħi permezz tal-Faragħun bil-karrijiet u r-rikkieba tiegħu. U mbagħad l-anġlu ta' Alla li kien miexi quddiem it-tinett ta' Iżrael telaq u mar warahom. U l-kolonna ta' sħab minn qudiemhom marret għadet warahom u ġiet bejn it-tinett tal-Eġizzjani u t-tinett ta' Iżrael. Kien hemm isħaba widlam u għadda l-lejl bla ma ħadd minnhom seta' jersaq wieħed lejn ieħor. Mosè mettitu fuq il-baħar u l-mulej reġġa' lura l-baħar b'riħ qawwi mill-lvant matul il-lejl kollu. Il-baħar ixxotta u l-ilmijiet infermu. U mbagħad ulied Iżrael daħlu fl-inxif nofs il-baħar. L-ilmijiet kienu għalihom qishom ħitan fuq il-lemin u fuq ix-xellug. L-Eġizzjani marru warahom u daħlu f'nofs il-baħar. Iż-żwiemel kollha tal-Faragħun, il-karrijiet u r-rikkieba tiegħu. Fis-sara ta' filgħodu l-mulej minn ġol kolonna tan-nar u sħaba ċeħed ħarsa fuq it-tinett tal-Eġizzjani u ħarbathom. U xekkel ir-roti tagħhom u bit-tbatija setgħu jimexxuhom. U mbagħad l-Eġizzjani bdew jgħidu: Għala ħarbu minn quddiem Iżrael għaliex il-mulej qiegħed jiġġieled kontra l-Eġizzjani. Il-mulej qal lil Mosè: Mitt idek fuq il-baħar u l-ilma jerġa' lura fuq l-Eġizzjani bil-karrijiet u r-rikkieba tagħhom. U Mosè mett idu fuq il-baħar. U ma sbieħ il-jum il-baħar reġa' lura fejn kien qabel u l-Eġizzjani huma jaħarbu sabu ruħhom fih. Hekk il-mulej gerbibhom f'nofs l-ilma. L-ilmijiet reġgħu lura u werqu l-karrijiet u r-rikkieba tal-eżerċitu kollu tal-Faragħun li kienu ġejjin warahom fil-baħar. Anqas wieħed ma baqa' minnhom u wlied Iżrael għaddew minn nixef f'nofs il-baħar u l-ilmijiet kien għalihom bħal ħitan wieħed fuq il-lemin u l-ieħor fuq ix-xellug. Dakinhar il-mulej salva lill-Iżrael minn id l-Eġizzjani u Iżrael ra l-Eġizzjani mejta fuq xatt il-baħar. Ra Iżrael kull ma għamel il-mulej lill-Eġizzjani bil-qawwa ta' driegħu. U besa l-poplu mill-mulej u emmen fil-mulej u f'Mosè il-qaddej tiegħu. Imbagħad Mosè flimkien ma' wlied Iżrael għannu din l-għanja lill-mulej u qalu: Flimkien ngħidu nanni lill-mulej għax tkabbar bis-sieħ. Nanni lill-mulej għax tkabbar bis-sieħ. Nanni lill-mulej għax tkabbar bis-sieħ. Żwiemel u rikkieba waddabhom fil-baħar. Qawwieti u għanijiet il-mulej. Għalija sar is-salvazzjoni. Dan hu Alla tiegħi u lilu nfaħħar. Alla ta' missieri u lilu nolli flimkien nanni lill-mulej għax tkabbar bis-sieħ. Il-mulej gwerrier, Jahwe ismu, l-imriekeb tal-Faragħun u qawwietu tefaħħhom fil-baħar. L-aħjar fost il-gwerriera tiegħu, f'baħar inqasam għarraqhom, flimkien nanni lill-mulej għax tkabbar bis-sieħ. Belaħħhom l-irdum, bħal ġebla niżlu fil-qiegħ. Lemintek mulej issebħet fil-qawwa, lemintek mulej tfarrak il-ħadu. Ngħidu flimkien nanni lill-mulej għax tkabbar bis-sieħ. Lill-poplu tiegħek intwasslu u tħawlu fuq il-muntanja l-wirt tiegħek. L-imkien mulej li jien tagħmiltu amartek. Il-maqdes sidi li ħejjew idejk. Il-mulej saltan għal dejjem ta' dejjem. Flimkien nanni lill-mulej għax tkabbar bis-sieħ. Qari bil-ktieb tal-Profeta Eżajja. Dan jgħid il-mulej: Intom li bikom l-għaġġ ejjew għall-ilma. Intom ukoll li m'għandkomx flus ejjew ixtru kulu b'xejn, inbit u ħalib bl-aħlas.
Għaliex taħdu fluskom f'dak li mhuwiex ħobs u ġidkom f'dak li ma jxebbax? Isimgħu minni u tiklu tajjeb u ruħkom titbaxxa bi kelbnin. Għatuni widen u wersu lejja, isimgħu u tieħdu r-ruħ. Nagħmel patt magħkom għal dejjem biex iseħħu l-favuri mwiegħda lil David. Ara, jien qedtu xut fost il-ġnus, prinċep u leġislatur fuq il-popli. Int ġens li ma tafx bih isejjaħ, ġnus li ma jafukx jiġu lejk minħabba fil-mulej Alla tiegħek, il-Qaddies ta' Iżrael, għax lilek żejjen bil-ġieħ. Fittxu l-mulej sakemm tistgħu issibuh, sejħulu sakemm hu fil-qrib. Ħajħalli triqtu l-midneb u l-bniedem il-ħażin f'emietu. Ħajerġa' lura ant il-mulej u jħenna lih għand Alla tagħna għax hu jaħfer ħafna. Il-femiet tiegħi mhumiex femietkom u triqat tiegħi mhumiex triqatkom, oraklu tal-mulej. Għax daqskemm huma ogħla smewwiet mill-art, daqshekk ieħor huma triqati l fuq minn triqatkom u l-femiet tiegħi mill-femiet tagħkom. Bħalma l-ilma bħalma x-xita u s-silġ jinżlu mis-smewwiet u ma jerġgħux lura bnejn ġew bla ma jsaqqu l-art, imma jġeluha tnissel u tnibbet u tagħti ż-żerriegħa lil min jiżra u l-ħobs lil min jiekol, hekk jiġri minn kemti. Hija toħroġ minn fommi u ma terġax lura vojta, imma tagħmel dak li jogħġob lili u ttemm dak li nkun badda tagħmel. Il-kelma tal-mulej. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjum tas-salvazzjoni. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjum tas-salvazzjoni. Ara, Alla s-salvazzjoni tiegħi. Jiena nittama ma jkollix miex nibża. Għax qawwieti u għannieti u l-mulej għalija sar is-salvazzjoni. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjum tas-salvazzjoni. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjum tas-salvazzjoni. Roddu ħajr lill-mulej, sejħu ismu, għarfu lill-ġnus bl-emejjel tiegħu, x'għandu li jismu huwa flori. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjum tas-salvazzjoni. Għandu lill-mulej għax għamel ħwejjeġ ieħor. Ħajkun dan magħruf mal-art kollha. Aqbeż bil-ferħ, għanni, int li tammar f'Sion, għax kbir u f'nofsok il-Qaddies ta' Iżrael. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjum tas-salvazzjoni. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. Ġietni l-kelma tal-mulej u qalli: O bniedem, meta d-dar ta' Iżrael kienu għadhom farthom huma tebbawha l-imġiba tagħhom u bemilhom. U jiena ferrajt ilti fuqhom minħabba fid-demm li xerru fl-art u minħabba fl-idoli li bihom ċabsu l-art. Xerritthom fost il-ġnus u huma xterdu mal-artijiet. Għamilt ħaq minnhom skont imġibithom u skont riqathom. Meta marru fost il-ġnus, kull fejn marru, kaspru ismi l-Qaddies. Hekk li n-nies bdew jgħidu għalihom: dan hu l-poplu tal-mulej li kellhom joħorġu minn artu. Imma jien żgħid tal-ismi l-Qaddies li wlied Iżrael kasbru fost il-ġnus fejn marru. Għalhekk, għejdilhom lid-dar ta' Iżrael: dan jgħid Sidi l-mulej, mhux minħabba fikom sejjer nagħmel dan, dar Iżrael, iżda minħabba f'ismi l-Qaddies li intom kasbartu fost il-ġnus fejn mortu.
Jien inqaddis ismi l-kbir, imkasbar minnkom fost il-ġnus, li f'nofshom kasbartuh. U l-ġnus ikunu jafu li jiena l-Mulej, meta nuri risiti fikom quddiem għajnejhom, oraklu ta' Sidi l-Mulej, meta noħodkom minn fost il-ġnus u niġma'kom mill-artijiet kollha u nerġa' ndaħħalkom f'artkom. U nroxx fuqkom ilma safi u tissaffew mit-tinġis kollu tagħkom mill-idoli kollha tagħkom insaffikom. U nagħtikom qalb ġdida u ruħ ġdida nqiegħed ġo fikom. U nneħħi minn ġisimkom il-qalb tal-ġebel u nagħtikom qalb tal-laħam floka. U nqiegħed ruħi ġo fikom u nagħmel li timxu skont il-kmandamenti tiegħi u li żżommu l-preċetti tiegħi u tħarsuhom. U tagħmlu fl-art li tajt lill-missirijietkom u intom tkunu l-poplu tiegħi u jien inkun Alla tagħkom. Il-kelma tal-Mulej. Ir-Raddu ħajr il-kelma. Tixxenna ruħi għalik u Alla tiegħi. Tixxenna ruħi għalik u Alla tiegħi. Ruħi għaċċana għal Alla l-ħaj. Meta niġi u naraw iċ-ċalla. Tixxenna ruħi għalik u Alla tiegħi. Kif kont nimxi lejn it-tabernaklu tas-sebħ sad-dar ta' Alla, fost għajta ta' ferħ u tarat il-ħajr għal folla ferħana. Tixxenna ruħi għalik u Alla tiegħi. Ibgħat id-dawl tiegħek u s-sewwa tiegħek huma jmexxuni, iwassluni sal-għolja mqazza tiegħek u sal-għerejjex tiegħek. Tixxenna ruħi għalik u Alla tiegħi. U nidħol f'dejn l-artal tagħna, dejn Alla ferħ u għena tiegħi. U nrodlok ħajr biċ-ċetra u Alla tiegħi. Tixxenna ruħi għalik u Alla tiegħi. Issa ħuti nifirħu mal-Knisja kollha f'dan il-ferħ hekk sabiħ, ferħ kbir li l-koll nesperjenzaw. Ġesu ħamm il-mewt. Ġesu ħareġ rebbieħ fuq id-dnub u l-ħażen tagħna l-koll u fetħilna s-sema. Warek nistgħu aħna nħarsu f'fiduċja u bil-ferħ flimkien intennu l-glorja. Glorja lill-Alla fil-għoli tas-smewiet u paċi fl-art lill-medmin tal-Iżrael. Nfaqru, nberku, naduraw u nagħtu xhier. Nroddu l-ħaj għall-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdin li Ġesu Kristu. Mulej Alla għal-Alla kull missier. Inti tnaħħi l-ġunubiet tad-dinja għenna lilna. Inti tnaħħi l-ġunubiet tad-dinja bil-qatt tal-qtar. Inti qiegħed fuq il-lemin tal-missier għenna lilna. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek Mulej, int waħdek fl-ogħla Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. U għal inti ddawwa dan il-lejl li se tqaddis bis-seb tal-qawmien tal-Mulej mill-jumwiet, għajjem fil-Knisja tiegħek l-ispirtu ta' adozzjoni biex aħna niġġeddu fir-ruħ u fil-ġisem u naqduk fis-safa ta' qalbna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Ittra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Uti, ma tafux li aħna lkoll li tammidna fi Kristu Ġesu, tammidna fil-mewt tiegħu? Intfinna miegħu fil-mewt permezz tal-magħmudija.
sabiex kif Kristu kien imqajjem mill-imwiet permezz tal-qawwa glorjuża tal-Missier, hekk aħna ngħixu ħajja ġdida. Jekk aħna sirna ħaġa waħda miegħu f'mewt tixbaħ lil tiegħu, hekk ninaqdu miegħu fil-qawmien tiegħu mill-mewt. Dan nafu li l-bniedem il-qadim tagħna issallab miegħu biex jinqered dan il-ġisem tad-dnub, sabiex ma nkunux aktar il-sira tad-dnub. Min imut jeħles min-dnub. Jekk aħna mitna ma' Kristu, nemmnu wkoll li qed ngħixu ma' Kristu. Nafu li Kristu qam mill-imwiet u ma jmutx aktar. Il-mewt m'għadix taħkem fuqu u li miet mid-darba l-dejjem għad-dnub. U issa li qed jgħix għal Alla. Hekk ukoll intom għandkom tqisu lilkom infuskom mejtin għad-dnub, iżda ħajjin għal Alla fi Kristu Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Flimkien ngħidu Alleluja, Alleluja, Alleluja. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Faħru lill-mulej għaliex hu tajjeb, għax għal dejjem it-tiba tiegħu. Ħajjgħidu Bliet Iżrael għal dejjem it-tiba tiegħu. Flimkien Alleluja, Alleluja, Alleluja. Il-leminija tal-mulej il-fuq merfuqa. Il-leminija tal-mulej għamlet ħwejjeġ taħila, ma mmutx, imma nieqpa' ngħix u nħabba l-lemejjel tal-mulej. Flimkien Alleluja, Alleluja, Alleluja. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewqa. Bis-saħħa tal-mulej seħdan, ħaġa tal-għaġeb f'għajnejna. Flimkien Alleluja, Alleluja, Alleluja. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. Meta għadda s-sibt maż-żernieq tal-ewwel jum tal-ġimgħa, Marija ta' Magdala u Marija l-oħra marru jaraw il-qabar. U wara inħasset teżżiża kbira għax niżel anġlu tal-mulej mis-sema u ressaq il-gerbeb il-ġebla u qatt bil-qiegħda fuqha. Id-dera tiegħu kienet bħal berqa, il-bisu abjad bħas-silġ. Il-biża tiegħu l-assisa bidhom roda u saru qishom mejtin. Iżda l-anġlu qabad u qal lin-nisa: tibżgħu xejn, intom għax jiena naf li qegħdin tfittxu lil Ġesu li kien imsallab. Mhuwiex hawn għaliex qam kif kien qal. Ejjew naraw il-post fejn kien qiegħed. U morru malajr qgħidu lid-dixxipli tiegħu qam mill-imwiet. U wara huwa sejjer il-Galilea qabilkom, tarawh hemmhekk, araw ħedtilkom. Dawk telqu malajr biħdejn il-qabar kollhom biża' u ferħ kbir u marru jiġru jagħtu l-aħbar lid-dixxipli tiegħu. U wara iltaqa' magħhom Ġesu qalilhom: Is-sliem għalikom. Huma resqu lejh, qabdulu riġlejh u nxteħtu qudiemu. Imbagħad Ġesu qalilhom: tibżgħu xejn, morru wasslu l-aħbar lil-ħuti biex jitilgħu lejn il-Galilea li tarawni hemmhekk. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. L-Evanġelu ta' San Mattew li għadna kemm smajna jgħidilna illi maż-żernieq tal-ewwel jum tal-ġimgħa Marija ta' Magdala u Marija l-oħra marru jaraw il-qabar. Marru hemm biex jagħmlu id-doveri tagħhom. Qatt ta' ħniena u ta' rikonoxximent lejn wieħed li kien il-benefattur tagħhom, il-ħabib tagħhom, l-Imgħallem, il-Messija, l-Iben ta' Alla, imma li issa kien mejjed.
U l-mewt tiegħu ġabet fix-xejn kull tama. U ħsibijiet qal kienu għaddejjin minn moħħhom. Waslu fil-post u kif waslu nħasset teżżiża. Anġlu tal-mulejn niżel, resaq igerbeb il-ġebla u qagħad bil-qiegħda fuqha. U lin-nisa qalilhom: tibżgħu xejn, naf li qegħdin tfittxu lil Ġesù li kien imsallab. Mhuwiex hawn għax qam kif kien qal. Din hija ħuti ġrajja ta' ferħ kbir għalina lkoll. Il għaliex jekk aħna naċċettaw dan id-don ta' Alla li hu il-jum tal-Għid, dan jista' jkun għalina l-bidu ta' ħajja ġdida. Il għaliex l-ewwel jum tal-konverżjoni tagħna huwa meta aħna niltaqgħu ma' Ġesù imqajjem mill-mewt. Ħafna minna llum żgur li għal din iċ-ċelebrazzjoni hekk qaddisa konna niġu hawnhekk fil-Knisja. Eżattament kif għamlu n-nisa illi marru lejn il-qabar. Li marru biex jagħmlu id-doveri tagħhom. Forsi għal xi ħud taf tkun formalità. Imma l-Vanġelu jgħidilna li quddiem dawk in-nisa seħħet teżżiża u aħbar. Għaliex qegħdin tfittxu fost il-mejtin lil dak li hu ħaj. Jekk aħna nemmnu f'din l-aħbar, jekk nemmnu li l-qawmien ta' Ġesù għandu konnessjoni kbira ma' ħajjitna, dan il-jum isir għalina mod ġdid ta' kif ngħixu. Għax li kieku Ġesù ma qamx mill-mewt, konna nispiċċaw inħarsu leh biss imsallab u midfun. Żewġ realtajiet illi fihom naraw il-vjolenza li joħloq id-dnub tagħna, id-djufija tagħna qudiemu u l-kundanna tagħna. Imma Alla qajmu mill-mewt. U għalhekk l-Iskrittura llum tgħidilna ejjew waraw il-post fejn qegħduh. Ejjew u tibżgħux. Il-mewt ma ċanda seta' fuqu. L-ebda tnub m'għandu seta' fuqu iżjed. U din hija l-aħbar it-tajba. Din hija l-aħbar li tinteressana lkoll. Il-qawmien ta' Ġesù għandu ħafna x'jaqsam mal-ħajja tagħna. Għax bħal m-2000 sena ilu Ġesù ikkonsagrat minn Alla fl-Ispiritu Santu. Għadda jagħmel il-ġid lil dawk maħkuma mix-xitan għax Alla kien miegħu, hekk ukoll illum jgħaddi mill-ħajja ta' kull wieħed u waħda minnha. Hu li hu ħaj u li jibqa' ħaj għal dejjem ta' dejjem. Ġesù li mqajjem se jgħaddi mill-ħajja tagħna sabiex ifejjaqna. Ġesù li mqajjem mill-mewt rebbieħ se jeħles mid-dnub lilna lkoll. U mid-dnub jgħaddina għall-grazzja. U minn ħajja li jgħix dejjem skont ir-rieda tiegħek għal ħajja skont ir-rieda tiegħu. Ġesù huwa ħaj, u huwa ħaj fil-ġisem tiegħu li hija l-Knisja, aħna lkoll. Ġesù mqajjem mill-mewt irid jilliberana minn dak kollu li jxekkilna, jorbotna u jaqtgħalna kull tama illi nħarsu lejn is-sema. Għax is-sema ġie miftuħ minn Ġesù wara li Adam kien għalqu bid-diżubbidjenza tiegħu. U għalhekk ħud il-lejla bħalma ż-żewġ nisa marru jagħtu l-aħbar tal-qawmien, anki aħna wkoll mimlijin bil-ferħ irridu wkoll inwasslu din l-aħbar lill-oħrajn, lil kulħadd. L-aħbar li Ġesù qam mill-mewt.
U ma' Marija ta' Magdala nistgħu ngħidu Ġesu it-tama tiegħi huwa qam mill-mewt. Bil-ferħ intennu ngħidu lilu l-glorja u t-tifħir għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nagħmlu flimkien l-isqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U lejn wieħed Ġesu Kristu Ibn waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, daw minn daw, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel bismewiet għalina l-bnedmin u għall-fitwa tagħna. U ħal-ġisem seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata ta' Ponzju Pilatu mietu difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn il-wiet skont il-kotba mazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq lill-ħajjin u l-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollux tmiem. U fl-Ispiritu Santu u lejl li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Iben. Jum weġġa' flimkien mal-Missier u mal-Iben u li tkellem f'hom il-profeti. U fil-Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nisqal magħmudija waħda għall-maħfra tad-dnubbiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja taż-żmien ġej. Amen. Ħud Jeżis f'dan il-lejl qaddis nitolbu lil Alla l-Missier li jista' kollox biex ilejt il-kbir ta' Ibnu l-waħdini iwassal grazzja u għena sħiħa fid-dinja kollha. Għall-Knisja mqazza tiegħek biex dejjem tiġġedded bil-grazzja tal-Għajt Imqaddes nitolbuk. Ismana nitolbuk mulej. Għal dawk li llum ħadu l-magħmudija biex jimxu dejjem aktar il quddiem fil-fidi u l-inġiba nisranija nitolbuk. Ismana nitolbuk mulej. Għal dawk li għandhom f'idejhom it-tmexxija ta' pajjiżna biex ifittxu dejjem dak li hu ta' ġid għalina nitolbuk. Ismana nitolbuk mulej. Għal ħutna li immarkat bis-sinjal tal-fidi fil-magħmudija telqu qabilna mimlijin bit-tama tal-qawmien nitolbuk. Ismana nitolbuk mulej. Għalina wkoll biex tibqgħu dejjem inħarsu l-wedid li għamilna fil-magħmudija tagħna nitolbuk. Ismana nitolbuk mulej. U Alla li bil-qawmien ta' Kristu tajtna mill-ġdid il-ħajja ta' dejjem. Wettaq fina l-misteru tal-ħnina tiegħek u fit-tiba tiegħek isma' it-talb tagħna bi Kristu Sidna. Amen.
Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Ilqamu lej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifgħir u l-glorja tal-ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja Mazza kollha tiegħu. Ilqa' nitolbuk mulej it-tab tal-poplu tiegħek flimkien mal-offerti għal dan is-sagrifiċċju li kien mibdi bil-misteru tal-Għid u għamel li l-istess sagrifiċċju jkun ta' għajnuna għal ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Nizzuħħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa u xira tas-sew mulej tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem nisqarru l-glorja tiegħek iżda l-ferħ akbar inxandruha f'dan il-lejl li fih ġie ssagrifikat Kristu l-ħaruf tal-Għid tagħna. Hu l-ħaruf tas-sew li neħħa d-nubiet tad-dinja. Bil-mewt tiegħu qeret il-mewt tagħna u bil-qawmien tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Għalhekk dan il-feħ tal-Għid imxerred ma' kullimkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinżjulek innu ta' glorja u bla għeda itednulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawijiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ogħla tas-smawijiet, imbierek ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ogħla tas-smawijiet. Qaddis tas-sewwient mulej u jistħoqlok it-tifħid tal-ħolqien kollu. Għax b'ibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispiritu Santu inti tagħti l-ħajja kollox tqaddes u tibqa' dejjem tixbor għalik poplu biex mintluħ ix-xemsa nżula ssillek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċ-ċokon tagħna nitolbuk qaddishom l-Ispiritu tiegħek biex isiru l-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bik-mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għax hu fil-lejl li fih ingħata għalina ħal ħobż, radlek il-ħajr, bierek qasam tal id-dixxipli tiegħu qal. Udu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħal kalċi, reġa' radd il-ħajr, bierek tal id-dixxipli tiegħu qal. Ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' din-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk mulej aħna nagħmlu dan tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina
u tal-qawmin u tluq glorjus tiegħu fis-sema aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu. B'ratti l-ħaj nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Araf fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-demm ta' ibnek nintlew bl-Ispirtu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li hu jagħmel minna offerta li tibqa' l dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-Mażulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Apostli u l-Malti Glorjużi tiegħek, ma' San Ġwan tas-Salib u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jitlu dejjem għalina quddiemek. Amen nitolbuk Mulej din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja, il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qed jgħinu u l-Ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa' bit-tieqa t-talb u x-xewqat ta' din il-familja li inti ridha tinġabar madwarek. Għader missier ħanil l-uliedek kollha kull fejn jinsabu u għadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna mejtin, nitolbuk missier qaddis għal dawk kollha li tilfu ħajjithom minħabba dan il-virus. U għal dawk kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltina tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitaxxu għal dejjem bis-seb tiegħek bi Kristu Sidna li bih inti tfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien nitolbu it-talba lil Mulej Ġesu għallimna għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema u fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dunubietna bħalma naħfru lil min huwa ħati għalina. La taħannix fit-tixrib iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk Mulej minn kull deni. Għatina fit-tieqa u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek. Inħallilkom slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn nubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej Ġesu li qam mill-mewt tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Nagħtu din il-paċi lil xulxin. Il-paċi magħkom ilkoll. Għaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Għaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Għaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun fija. Ġesu li fiċkek nostja baj ta' is-sejri
nersqu lejk. Naduraw, o Sultan, maħbub tagħna, mixħutin ħarbu bdejna f'riġlejk. Eġġeġ qlubna bil-fjammi ta' mħabbtek li min qalbek għalina ħerġin. Sabiex miegħek għal dejjem inkunu imħabbin o Ġesu marbutin. Sa flimkien nagħmlu it-tqarbina tax-xewq. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Int taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqak ġewwa fija sagramentalment. Nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba lik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' inħobbok għal dejjem. Amen. Ninaqdu wkoll mal-Papa Franġisku fit-talba li hu qed jagħmel f'dawn il-mumenti li qed ngħixu fihom. Missier Etern li tista' kollox, il-ken tagħna f'kull periklu, lejk aħna nduru meta nkunu mħabbtin u mtaqlin għax inti sserraħna. Fidi nitolbuk biex tħares b'kompassjoni fuq dawk milquta. Għati mistrieħ etern lill-mejtin u farrax lill-imnikta. Fejjaq il-morta serraħ fil-qalb il-moribondi. Kun ta' saħħa l-ħaddiema tal-kura tas-saħħa u werf għall-mexxejja tagħna. Għatina nitolbuk il-kuraġġ li nilħqu lil dawk kollha fil-bżonn b'imħabba. Sabiex flimkien inkunu nistgħu nagħtu glorja lill-isem għad-dis tiegħek. Amen. Nitolbu. Xerret fina mulej l-ispirtu tal-imħabba tiegħek. U bħalma tmajdna bis-sagrament tal-għejtek ukoll fit-tiba tiegħek għamel li aħna nkunu l-koll qalb waħda bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu il-barka tal-Alla fuqna. L-inna li aħna mixburin hawnhekk għal din il-festa solenni tal-għejt, Alla li jista' kollox isawwaħ fuqna l-barka tiegħu u fi ħniena tiegħu iħarisna minn kull tiġrib ta' dunub. Amen. Amen. U li ġeddidna għal ħajja ta' dejjem bil-qawmin ta' ibnu l-waħdini mill-mewt u wettaqna fil-ħajja tal-ħajja bla tmiem. Amen. Bħalma fakkarna fil-ġabra, il-passjoni tal-mulej u issa qegħdin nifirħu bil-festa tal-għejd,
Iwassalna wkoll bil-grazzja tiegħu fil-festa tal-għena ta' dejjem fis-sema. Amen. U l-barka tal-Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu tinżel fuqna u tibqa' magħkom għal dejjem. Amen. F'ismi f'isem ħuti, il-patrijiet, il-saċerdoti, Patriarfet u Patrielija, Lawrence li ħassib din it-trasmissjoni fuq il-Facebook, Marija tal-Qari kif ukoll l-organista Gino Molestanjo, f'isimna l-koll nixtiequlkom lejl qaddis u lejt it-tajjeb lilkom ilkoll. U lilek ukoll. Nfakrukom illi għada il-jum qaddis solenni tal-għid fid-9 ta' filgħodu ikun hawn il-qudiesa. Għada fid-9 ta' filgħodu. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu, Alleluja, Alleluja. Irroddu ħajr lill-Alla, Alleluja, Alleluja. Alleluja. Christus, your star,